Qatt smajtu li xi ħadd forsi sellef jew kera kamra jew tnejn, forsi ġrat lilna stess, lil xi ħadd biex jagħmillu pjaċir, imbagħad ma ridx joħroġlu minnha, imbagħad dak għamilha tiegħu. U forsi mhux talli hekk, talli jew stieden oħrajn miegħu, jew inkella kien hemm xi ħadd ieħor li talbu pjaċir lil dak li inti tajtu dik il-kamra jew dawk iż-żewġ tikmamar, u dak billi jagħmel id-dar dik il-kamra li tajtu int għamilha tiegħu ma tax każ ta' min kien fil-bżonn. Meta nisimgħu storja bħal din, x'inħossu ġo fina? X'inħossu ġo fina? Rabja, sens ta' inġustizzja, hekk jew le? Dik il-kamra li aħna nikru lil xi ħadd, imbagħad dan ix-xi ħadd tagħmilha tiegħu, hija id-dinja li tagħna Alla. Hija l-familja tiegħek li ták Alla. Hija s-saħħa tiegħek li ták Alla. Hija l-esperjenza, l-intelligenza, l-imħabba tal-oħrajn li ták Alla bħala rigal. Huma l-persuni l-oħra ta' madwarek huwa dan il-pajjiż li qegħdin ngħixu fih. Kull ma aħna għandna u kull ma aħna ġie mogħti lilna b'rigal. Imma kemm hu faċli li jiġrilna bħal dak ir-raġel li krejnielu l-kamra. X'għamel dak ir-raġel? Dik il-kamra għamilha tiegħu. U nesa illi jissejt tal-kamra kien għamillu pjaċir kbir. Forsi sagrifika lilu nnifsu dak is-sejt biex seta' jaqdi lil dak ir-raġel li kien bla saqaf. Intom tafu li din hija l-istess esperjenza illi Alla jagħmel magħna u li aħna nagħmlu miegħu. Kull ma aħna u kull ma għandna, aħna ngħiduha, irċivejnih b'rigal, imma Alla ħares xi ħadd imisli xi ħaġa. Alla ħares xi ħadd jittanta iħares lejn xi ħaġa li jien għamilt tiegħi anki jekk fil-bżonn, imma kif inhu magħmulin il-bniedem u kif aħna magħmulin. U minflok ingawdu il-familja tagħna, is-saħħa tagħna, id-dar tagħna, ix-xogħol tagħna, minflok ingawdu dan kollu bħala don, bħala rigal, x'jiġrilna? Naqgħu fil-biża' li xi ħadd se jħodolna għax insiru proprjetarji. Hekk jew le. U x'jiġrilna? Il-ħajja ngħixuha fil-biża', fis-suspetti u fil-kompetizzjoni, fit-teddejt. Ara kieku jkollna aħna nifhmu x'jiġifieri kull ma aħna u kull ma għandna tawulna Alla. Huwa rigal. Anki l-fatt li qegħdin hawn dalgħodu, kieku jkollna ngħixu din l-esperjenza, mhux sempliċement bħala if il-ħadd titqum kmieni titmur għal qudiesa ma tista' tibqa' rieqed ftit ieħor, titmur hemmhekk tgħaddi 3/4 tgħaddi sija fil-Knisja tisma' xi darba affarijiet li forsi ma jiftemux. Kieku flok ngħixuha b'dan il-mod, ngħixuha mod ieħor. Il-mulej tani s-saħħa dalgħodu, il-mulej tani ġurnata oħra qudiemi, il-mulej sellif li ftit iktar żmien biex ingawdi biex ngħix. Il-mulej ġabarni flimkien maħuti tal-komunità biex niċċelebra l-Ewkaristija. Kemm tkun isbaħ, kemm ngħixuha aħjar l-Ewkaristija, kemm ngħixuha aħjar, imma mhux biss il-qudisa tal-ħadd, imma l-ħajja kollha tagħna. X'jiġri fil-parabola tal-lum? Dan is-sejt jagħti l-għalqa ta' dwieli tiegħu lil dawn il-bdiewa. Sabiħa din l-istorja għaliex għax
Għalqa ta' dwieli jagħti ma jagħtix għalqa tal-qamħ. X'differenza tagħmel l-għalqa ta' dwieli mill-għalqa tal-qamħ? Għax l-għalqa tal-qamħ isservi biex wieħed jagħmel il-ħobs, itqiq u l-ħobs. U l-ħobs iktar mill-lowm dakinhar kien neċessarju, mingħajr ħobs ma tgħix. Imma l-għalqa ta' dwieli jagħti lil dawn il-qattejja. X'jiġifieri l-għalqa ta' dwieli? Mid-dwieli x'nagħmlu u x'hekk, mill-għeneb x'isir? Isir l-imbejt. U l-imbejt mhux indispensabbli, l-imbejt mingħajru tgħix, bih tgħix aħjar. L-imbejt huwa sinjal tal-ferħ, imma mingħajru l-bniedem jgħix. Ma ninsewx li l-għanqud tal-għeneb huwa l-emblema, is-simbolu tal-art ta' Iżrael. Is-sinjal tal-abbundanza, is-sinjal tal-ferħ, tal-għena. Allura l-mulej tagħna dan kollu, tagħna din l-għalqa biex aħna nkunu kuntenti. Għax iridna kuntenti. Tagħna rigali, tagħna doni biex nkunu kuntenti. Imma l-Lot stess taf jgħidu favur meta tagħmlu darba ikun pjaċir. U min jirċevih il-favur jieħu pjaċir. Meta tagħmlu darbtejn dak il-favur isir drawwa, tradizzjoni. Is-sena kif ma ġablejx il-kejk li s-soltu jġibli fil-miliet. X'inqalaq drawwa. Meta jsir it-tielet darba il-favur, il-Lot taf xejdu isir dritt. Isir dritt. U ninsa li dak beda bħala rigal, bħala favur. U kemm ninsew għadejn, araw it-tfal tagħkom pereżempju. Forsi kif ikellmukom. Jinsew li telqu u xek, li tlaqna fil-bidu minn pjaċir. Għax il-pjaċir faċli ħafna isir dritt, għax il-bniedem hekk magħmul. Dik il-kamra li rċivejt bħala rigal, ma rridx ma jridx jgħaddi ħafna żmien biex nagħmilha proprjetà tiegħi. U x'jiġri? Jibatulu l-qaddejja, jibatilhom il-qaddejja dan is-sejt u joqtluhom il-bdiewa lill-qaddejja għaliex? Għax il-proprjetà ma rridux iċeduha. Issa dak ma marx biex jitlobhom l-għalqata, imma mar biex jitlobhom ftejt mill-frott, il-frott li kien imissu jgħidilna l-Vanġelu. Ftit mill-frott. Imma laqqas dak m'għandu dritt għalih. Hawnhekk tidħolek dik il-kilba tagħna qisu li jekk ingawdu rridu ngawdu weħidna u qisu jekk xi ħadd ieħor forsi fil-bżonn jew jixtieq jaqsam magħna, insibu ħafna bitqila biex naqsmu miegħu, mhux bil-fors flus, imma ħin, kultant kelma parir, kultant iddawwa lil xi ħadd, taraħ diħel fil-ħajt, u tgħid ħajidħol tibżax ħajmur, ħalli jieħu, ħalli minflok li tgħidlu kelma forsi dak li jkun biex tiftaħlu ftit għajnejh. Kemm nistgħu naqsmu, nixxerjaw minn dan il-frott ta' din id-dirja, minn dan l-għeneb, minn dawn ir-rigali li jilmulej tagħna, kemm nistgħu naqsmuhom flimkien. U x'jiġri? Dan is-sejt fl-aħħar qal nafx nagħmel nibgħat il-libni. Qal min ibni jistħu. Imma dan x'għamlu lill-ibnu? Taħ xeba, salbuh, qatluh u difnuh. Kien qiegħed jgħid u xekk. Ġesu kien qiegħed jgħid għalih innifsu. Kważi kważi lill-Alla u xekk meta ma jagħmlilniex kif irridu aħna jew dak li nixtiequ aħna neħduha kontra tiegħu. Hekk jew le. Interessanti, Dak li beda brigal b'don mhux isir dritt biss, imma kważi kważi neħduha kontra tiegħu għax l-affarijiet mhux preċiż kif irriduhom aħna. Ara kemm tinqaleb il-ħajja, ara x'jagħmlilna dak li ngħidulu l-egoċentriżmu, l-egoiżmu, dak li ngħidulu d-nob x'jagħmlilna. U Ġesu jagħmel mistoqsija sabiħa. Nixtieq naraw ftit flimkien din il-mistoqsija. Veru sabiħa. Ara xejdilhom Ġesu. Issa sit il-ħalqa. X'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? X'jagħmlilhom? U dawk jgħidulu, jeqridhom bl-ħnina, taħżina li huma. U l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmien. Imma x'jagħmel is-sejt fil-verità? Ma jagħmilx hekk. Ma jagħmilx hekk. Tafu x'jagħmel is-sejt? X'jagħmel is-sejt? Jaqbad id-demm ta' ibnu l-għażiż illi dawk qatlu. Jaqbad id-demm tal-werriet, id-demm ta' Ġesu. U x'jagħmel bih? Iħallih lilna fl-Ewkaristija, mhux biex jeħdilna xi ħaġa,
Mhux biex ipattilna, iħallih lilna fl-Ewkaristija biex ngħixu bih, biex iħobbna, biex jaħsilna bih, biex xiġifieri jaħsilna bih, inaddafna bih, biex nindunaw kemm kbira l-imħabba ta' Alla għal min mhux fidej. Kemm kbira l-imħabba ta' Alla għal min dik il-kamra għamilha tiegħu. Mhux talli ma jħodilux, mhux talli ma jpattilux, imma talli jgħidu rittu lill-ibni, qtiltu lill-ibni, hu kollox minn għandu, ma jimpurtax. Hu kollox, hu li tista' minnu, għejx bih. Għaliex jagħmel lilna din il-mulej? Għax kieku aħna ma nitalmux jiġifieri tħobb. Immaġinaw kieku pattilhom verament lil dawk il-qaddejja. Immaġina lil dawk il-bdiewa, immaġina kieku x'kien jiġri. Immaġina kieku kull darba aħna ma nindunawx illi kull marċivejn huwa rigal don Alla jpattilna, x'jiġri, x'jiġri. Kieku aħna qatt ma nistgħu nifhmu x'jiġifieri tħobb. U dan hu li qed nagħmlu issa l-Ewkaristija, ara kemm sabiħa l-Ewkaristija. Ara kemm sabiħa. Intom tħossukom proprjetarji ta' dak li intajtkom brigal. Okej, anki jekk qed tgħixu ħażin mhux għax qegħdin inweġġgħu lis-sejta, imma qegħdin inweġġgħu aħna. Għaliex? Għax sakemm tkun użufruttwarju, sakemm tkun qiegħed u x'hekk tinqeda b'xi ħaġa li tak xi ħadd, inti ma tantx ikollok ħsibijiet, ma tantx ikollok inkwiet, torqod bi kwietek. Imma meta tibda ssir proprjetarju, meta tibda tħoss li kollox jiddependi minnek, meta tikkontrolla kollox, hemmhekk jibda l-inkwiet. Għalhekk il-missier, għalhekk is-sejt jinkwieta għalina ta'. Mhux għax aħna ħaddnieru tiegħu għamil neħtana le, imma xi ħasra nistgħu ngħixu ħafna ħjar. Intom tiftakruh San Pawl it-tieni qari kemm kien sabiħ, dik is-sentenza ta' quddiem ta' fuq net. Kemm għandna bżonna. Kemm għandna bżonna. Ħuti tħabbtu raskom b'xejn. Imma dik tagħmel sens fil-kuntest tal-Vanġelu tal-lum. Tħabbtu raskom b'xejn. Għax kollox irċivejtu bħala rigal. U mhux talli jekk talli saħansitra anke meta nidimbu, meta nolqsu. U għalhekk qegħdin hawn dalodu il-mulej jagħtina lilu nnifsu, meta noqtlu l-liben x'jagħmel? Flok li jpattilna, okej, mhix problema, ħudu demmi u jxorbuh. Ħudu l-għasir tal-emba, ma ninsewx illi u xek id-dem ta' Kristu, frott l-emba li jsir id-dem ta' Ġesu. Ħudu l-għasir tal-emba u għejxu bih. Il-mulej jagħtina li nħossu dill-imħabba biex forsi nippruvaw naqsmu ftit flimkien.